Id-diplomazija, il-kelma li toffri pajjiż paċi u stabbilta qalb stati oħra. Hija l-arti ta' kif persuna tkun kapaċi tikkomunika u tibni relazzjoni li jistgħu jibbenefikaw minnha l-pajjiżi involuti. Fondazzjoni Idejat Entità fih dan il-Partit Laburista nieda kors fuq studji diplomatiċi bilan li jara fl-innies bl-importanza tad-diplomazija. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Dominic Grext qal li dan il-kors mifrux fuq 11 sessjoni ġibet kważi 30 ruħ li se jkollhom iċ-ċans jitgħallmu fuq dan is-suġġett minn diversi persuni fosthom ambasċaturi. Kors li fil-passat fih dan il-Partit Laburista kien isir però mbagħad is-salda l-aħħar snin propju ma kienx qed issir dan it-tip ta' ħanitek kors li jipprovdi informazzjoni dwar diplomazija. Li aħna fiduċjużi wkoll anke wkoll mill-konkurrenza pożittiva ħafna li kellna matul dan l-aħħar ġimgħat li se tkun esperjenza sabiħa ħafna b'numru b'saħħtu ta' parteċipanti li se jkunu qegħdin jipparteċipaw f'dan il-kors. Preżenti għall-ewwel lecture ta' dan il-kors kien hemm il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef li jaċċena dwar l-importanza tal-ħsieb. Dan fil-waqt li tkellem dwar kif pajjiżna jnexxielu jsaħħaħ ir-relazzjonijiet internazzjonali, stabbilixxa diversi oħrajn u bbilanċjhom b'tali mod li għandna relazzjoni tajba u b'saħħitha ma' kulħadd. Permezz ta' filmat, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela sellem lil dawk preżenti u stqar illi d-diplomazzija toffri karriera u opportunità fil-waqt li ddiskrivija bħala l-arti illi tassigura l-paċi u l-istabbilta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.